Pajjiżna huwa sinonimu ma' għasel bnin u ta' kwalità għolja. Il-Griegi tawna isem Melite li tfisser għasel. Ir-Rumani Gaius Verres ser inna ġarar sħaħ tal-għasel. Meta tixtri l-għasel ara illi tixtri għasel mingħand xi ħadd li tafda biex l-għasel ikun ta' kwalità mill-aqwa u ġenwin. Għaliex l-għasel ta' Malta fi ħafna benefiċċji, tajjeb għas-sola, tajjeb għall-allerġiji, tajjeb biex jekk ikollok qata jew xi ħarqa tagħmel lilu u jfejqek. L-għasel ta' Malta, bnin, ġenwin u tajjeb għalina.